Il-ħin kmieni biex l-istudenti jinġabru filgħodu u ċ-ċirkostanzi fejn it-tfal jaslu tard wara li tkun intemmet l-iskola kienu l-iktar ilmenti li saru brabta mas-servizz tat trasport lejn l-iskejjel. Ilmenti li skont rapport tal-Awditur Ġenerali isiru l-iktar f'Ottubru u Mejju. Ix-xhur meta tibda s-sena skolastika u meta l-iskejjel jaqilbu bil-ħinijiet tas-sajf, jiġifieri bl-ofstanari. L-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali investiga dan is-servizz fid-dawl li l-Gvern qed jonfoq 6 miljun u 100,000 euro bil-għan li t-tfal fl-iskejjel sekondarji jitwasslu l-iskola mingħajr ebda ħlas. Servizz li minnu benefikaw 10,773 student tal-iskejjel primarju sekondarji permezz ta' 572 rotta lejn 10 kolleġġi u skejjel speċjali. Is-servizz huwa provdut permezz ta' 5 kuntratti ta' xogħol mis-settur privat. Dan skont kuntratti li huma amministrati mill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol li se jiskadu fit-tmiem is-sena skolastika 2017-2018 wara li kienu ffirmati fl-2011 fi żmien amministrazzjoni preċedenti. L-uffiċċju innota li l-mod ta' kif huma miktubin il-kuntratti ixeqleb ħafna lejn il-kontratturi filwaqt li jpoġġi lill-Gvern f'pożizzjoni dgħajfa meta jiġi biex jirregola s-servizz u meta japplika penali għal preżentazzjoni mhux sodisfaċenti. L-istudju wkoll sab li r-rapporti li jsiru mill-iskejjel kull xahar mhux dejjem ikunu komprensivi fir-rendikont tagħhom, bil-konsegwenza li jirriduċu l-viżibilità fuq l-inċidenza ta' każijiet ta' nuqqas ta' konformità min-naħa tal-kuntratturi. Kien osservat ukoll il-Geographical Information Tracking System li hija pprovduta mill-kuntratturi topera b'tali mod li jagħmilha kważi impossibbli għall-Ministeru biex ikun jista' jkejjel il-kwalità tas-servizz provdut. Fil-konklużjoni tiegħu l-uffiċċju saħaq illi fil-waqt li se tibqa' tkun sfida biex il-Ministeru jikkontrolla s-servizz minħabba l-kundizzjonijiet tal-kuntratti, l-istess Ministeru għandu jindirizza kemm jista' jkun in-nuqqasijiet biex is-servizz jitjieb b'mod partikolari il-mekkaniżmu ta' monitoraġġ.